L-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed toffri soluzzjonijiet. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kienet jiġi intervistat fil-programm NetLive fejn tkellem dwar l-aħħar żviluppi li seħħew fis-settur tal-kostruzzjoni kif il-Partit Nazzjonalista b'differenza mill-Gvern qiegħed jagħti l-alternattivi għal aktar sigurtà. Fl-aħħar jiem fil-fatt kien il-Partit Nazzjonalista li jagħmel l-aġenda l-ewwel billi ġiet sospiża l-aġenda parlamentari u wara billi kien l-ewwel li sejjaħ laqa mal-Kamra tal-Periti. Mill-oppożizzjoni aħna rridu nuru mod ieħor li aħna rridu nieħdu l-azzjonijiet kif diġà qed nieħdu azzjonijiet, irridu insusu fuq il-Gvern, irridu u qegħdin nipproponu aħna għandna nitkellmu ma' esperti u nafu x'irid isir, imma nagħmlu il-minimum għalfejn il-Prim Ministru mal-inqas għal nisma' jekk hemm 100 sit, 200 sit, ħanibgħat minnu fih illi jċekjawhom kollha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li s-sistema li kien ħadem fuq għall-Gvern fl-aħħar snin falliet u qal li għandu jkun il-Gvern li jaċċetta li hemm il-problemi. Is-sistema falliet. Il-Gvern qed jinċentiva, jiffjulja, qed jitfa' litteralment it-tiben fin-nar biex l-affarijiet imorru għall-ar. Mela ejja nibdew naċċettaw li hemm xi ħaġa ħażina, nifhmu x'inhi dik il-xi ħażina u nieħdu d-deċiżjoni. Adrian Delija qal li l-Ministru Ian Borg kien intrabat u serraħ ras in-nies li ħad deċiżjonijiet, madankollu d-deċiżjoni li ħa fir-realtà kienet li jaħrab milli jieħu azzjoni. Fittra illi għandi hawnhekk data ta' 2 ta' Awwissu 2019, il-Ministru Ian Borg intrabat. Mhux biss qabel bil-kelma intrabat illi ħaj jimplementa commit itself illi issir il-Building and Construction Regulation Framework, illi tidħol il-Periti Act, il-liġi li tirregola l-periti, u il-Legal Notice 136 of 2019. U ma minix, dan it-kaxkir tas-saqajn, din id-deċiżjoni biex ma jiddeċidux, waslet illi s-sistema li għandna dak kollu li stajna nirranġaw fiha ma rranġajniex. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li kull min għandu x'jaqsam mas-settur għandu jerfa' ċertu sens ta' responsabilità. Madankollu Robert Abela fid-diskors tiegħu anki l-kelma responsabilità naqas milli lissen fil-konfront tal-Gvern u tax jifhem li l-Gvern Laburista m'għandux jerfa' responsabilità għan nuqqasijiet f'dan is-settur. Li l-ġudikatura terfa' wkoll ir-responsabilità billi tagħti d-deċiżjonijiet li huma meħtieġa illi jingħataw. Se nibqa' niġri wara l-korp tal-Pulizija sabiex nara li kull min naqqas f'dan il-każ iħallas ta' emilu. Kulħadd għandu tort. Ħlifu il-Ministru tiegħu, il-Kabinet tiegħu u l-Gvern. Adrian Delija tenna li ma jistax ikun li għaxtejx f'pajjiż li qed isir l-iżvilupp il-persuni da ġo fih jgħixu fil-biża'.